L-arrest ta' mill-anqas 40 uffiċjal tal-Pulizija u l-eluq ta' sezzjoni ta' traffiku huwa żvilupp li qed jaffettwa negattivament l-istituzzjoni sħiħa tal-Korp. Il-Prim Ministru Robert Abela għandu jieqaf jiftaħar bil-kontinwità e kif il-kontinwità tfisser li jkomplu abbużi bħal dawn. Kliem Mary Muscat, lecturer fil-Fakultà tal-Liġi u ex uffiċjal tal-Pulizija li esprimiet it-tħassib tagħha f'opinjoni pubblikata fit-Times of Malta. L-ex-spettur tal-Pulizija sostniet li l-korp spiċċa immexxi minn nies korrotti u individwi oħra li kisru l-liġi u issa inkixef dan ir-racket mafjus fejn qisu xejn mhu xejn. Hija rreferiet għal dawk li abbużaw u ħolqu dan ir-racket bħala kriminali bl-uniformi. Mary Muscat kitbet li għalija huwa diffiċli bħala ex uffiċjal li tajt dan u qalet li timmaġina x'emozzjoni qed iħossu fil-mument dawk l-uffiċjali tal-Pulizija li huma onesti e kif il-kollegi tagħhom tradewhom. L-avukat Muscat qalet li dan ir-racket ifakkar fil-jiem tal-ex Ministru Soċjalista Lorisant fejn il-vittmi vera kienu ċ-ċittadini. Hija qalet li l-politika partiġjana u l-Pulizija m'għandhom qatt jitħaltu u esprimiet tħassib ġenwin tagħha għal fatt li bħala pajjiż kellna 6 kummissarji tal-Pulizija f'7 snin. Mary Muscat sostniet li hemm il-ħtieġa li Malta jkollha kummissarju tal-Pulizija li jkun mudell ta' kif għandha tkun tmexxija tajba u kif li jġib lura lejn il-korp tal-Pulizija il-fiduċja tan-nies dan apparti li jħaddan miegħu il-vera ġustizzja. L-ex spettur tal-Pulizija qalet li għalkemm diġà smajna ħafna dwar l-iskandlu tal-Pulizija il-kbir għadu ġej u l-Prim Ministru Robert Abela m'għandux jibqa' jinsisti fuq il-kontinwità għaliex din mhijiex taħdem.